Il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca u l-eks deputat Prim Ministru Louis Grech inaqdu f'appell li tliet istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea biex jieħdu azzjoni deċiżiva brabta mal-atroċitajiet li qed jitwettqu mill-Gvern Iżraeljan fil-medda ta' Gaza. Fl-Uffiċċju tar-Rappreżentanza Ewropea fil-Belt Valletta l-erba' filgħodu, Dr. Colejro Preca u Grech ippreżentaw tliet ittri miftuħa lil mexxejja ta' tliet istituzzjonijiet fih dan l-Unjoni Ewropea, jiġifieri lill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u lill-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa. Fl-ittri saħħu li l-Unjoni Ewropea għandha taġixxi minnu fih b'moralità ċara, konsistenza legali, kuraġġ politiku u solidarjetà umana waqt li tirrispondi għar-realtà fejn eluf kbar ta' innoċenti diġà nqatlu. Colejro Preca u Grech appellaw ukoll li l-Istat tal-Palestina jiġi rikonoxxut fuq is-soluzzjoni taż-żewġ stati li jeżistu ma' ġenb xulxin, issir insistenza għal waqfien mill-ġlied permanenti u jkun hemm aċċess immedjat u bla tfixkil għal provvisti partikolarment l-ikel, l-ilma, il-mediċina u l-fuel. Iżjed minn hekk, enfasizzaw li tinħareġ oppożizzjoni uffiċjali kontra l-pjani tal-Gvern Iżraeljan li jaħtaf iżjed territorji fiż-żoni okkupati mill-Palestinjani. Fl-appell tagħhom ukoll qalu li b'mod effettiv għandha tittieħed azzjoni b'sanzjonijiet u sospensjoni tal-ftehim tas-Assoċjazzjoni mal-Istat Iżraeljan sakemm dan jiġi konformi mal-liġijiet internazzjonali u riżoluzzjonijiet tal-Ġnus Magħquda. Fl-istess ħin isiġġew li titwaqqaf l-esportazzjoni tal-armamenti lejn Iżrael. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-bini tar-Rappreżentanza Ewropea fil-Belt, il-President Emeritu semmiet li jekk kif il-Gvern Malti se jkun qed jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan u lill-poplu tiegħu hemm il-ħtieġa immedjata ta' kurituri umanitarji f'Gaza. Il-ħtieġa ta' humanitarian corridors kemm jista' jkun malajr. Salbieraħ professuri Ingliżi li kienu jmorru b'mod regolari ġol Gaza u issa qed mhumiex qed jitħallew bin-numru li hemm bżonn, qed jgħidulna li hemm ma' 30,000 tfal, daw mhux mejta, 30,000 tfal li għandhom bżonn amputations, għandhom bżonn surgeries, l-isptarijiet dilapitati kompletament, mhux biss in terms ta' bini u mhux in terms biss ta' medical supplies, immanka ta' personnel. L-eks deputat Prim Ministru kompla jisħaq li fil-waqt li mamlet u murid bl-ebda mod solidarjetà u simpatija mal-poplu Palestinjan, l-Unjoni Ewropea għandha tieħu azzjoni għax bħalissa qed tikkontradixxi il-prinċipji tagħha stess. Banda waħda għandek kif qalet l-Eċċellenza Unjoni li l-valur ewlieni tagħha huwa ir-rispett u l-protezzjoni tad-drittijiet umani. Min-naħa l-oħra għandek kaxxa fejn id-dinjità tal-bniedem li qed tiġi disprezzata kull moment. U għandek ukoll id-drittijiet umani qed jiġu mkasbra u ma jsir xejn. Aħna dan l-attaġġament mhux naċċettawh, qed ngħidu li l-isfond ta' dak li qed jiġri f'Gaza ma nistgħux naċċettaw u ma nistgħux nifhmu. U maħniex ħankunu kompliċi ma' skiet li hemm, ma' l-apatija li hemm, ma' l-indifferenza li hemm. Wara l-preżentazzjoni tal-ittri miftuħa, issa se ssir ukoll petizzjoni pubblika fil-jiem li ġejjin.